Jason Zammit ta' 48 sena li jgħix tal-Pjetà u Berg Spiteri ta' 34 sena mill-Ħamrun inżammu arrestati wara tresqu l-qorti akkużati bit-traffikar ta' droga f'residenza fl-Imsida. Fil-qorti, il-prosekuzzjoni qalet li fl-aħħar ġimgħat kienet qed tosserva residenza li allegatament kienet qed tintuża biex minnha tinbiħħi droga. Il-pulizija kellha tuża l-forza biex tidħol fir-residenza minħabba li l-bib ta' barra kien imbarrat minn ġewwa bi-struttura tal-ħadid. Intqal li fl-appartament kien hemm iż-żewġ tirġiel u 3 nisa. Fit-tfittxija li saret instabu numru ta' qrata sustanza suspettata droga kokaina u eroina lesti biex jinbijaw flimkien ma' oġġetti oħra relatati ma' traffikar. F'aktar tfittxijiet, il-pulizija sabet borza b'madwar 50 gramma sustanza suspettata droga kokaina flimkien ma' flus kontanti. Iż-żewġ tirġiel wieġbu mhux ħatja għall-akkużi miġġuba kontrihom. Il-prosekuzzjoni infurmat lill-qorti li ż-żewġ akkużati għandhom problema kbira ta' droga u talbet lill-qorti tirrakkomanda lid-direttur tal-ħabs biex jipprovdi l-għajnuna neċessarja.